kien is-sit tal-al l lapsi li l-erba li li fil odunduna li fl-alqatijaw kienem ħofra mimlija bil-ħamrija u mottija bil-kaptelli. U għamil rapport li l-polizija li minnaħa taħħom ħadu kull prekawzjoni. Fil-bidu kienem suspetti li ġol ħofra seta kienem xie materjal plus sif, droga jew saħan sitra xie persuna mejta. Għalek fuq il-post sejhu membri tal pulizija bil klip ta' tfittxija, soldati tal-bomb disposal unit fl-imkien ma' membri tal-protezzjoni ċivili. li saret tfittxija bil-kelpa droga u għal-materjal splussiv, il-membri tal-protezzjoni ċivili waslu kolb kelpa posta li fittex il-persuni. Ftit wara l-istess membri tal-protezzjoni ċivili dewi ħafru sa' kem sabu sorra marbuta blizar. il riżulta li f'din sorra kienem kelp mejjet tarra tsa German Shepherd.